il-ġimgħa l-oħra jiena ħadd il-familja tiegħi il-petting farm ta' qali. U hemm ħafna annimali sbieħ, kif tidħol hemm l-asafar, il-fniek, hemm il-papri, hemm ħmar, hemm il-lama, toqgħod naqra l-bot minnu dak. U hemm in-naċ. U tallimt, għax ikollhom dawk l-information għat-tfal, u tallimt li n-naċ għandhom vista pjuttost ħażina. Jaf tkun qudiemha bil-kemm tarak. Għandha vista li tara madwarha kollha, anke warajja, għalhekk għandhom għajnejhom qatrajtu orizzontali, il-pupil orizzontali biex jaraw, imma ma tantx jaraw imbagħad, m'għandhomx perception tajba, però għandhom xi ħaġa n-naċ. Jisemgħu ħafna. Għandhom il-sens ta' smieħ immensament tajjeb. U niftakar anke meta kont żgħir id-dar missieri kien irabbi xi żewġ naġiet biex jagħmel iġbejniet u x'naf jien, u kien joħroġhom jiraw u jiġu warajh u mbagħad isejħilhom u jiġu lura biex jerġa' joħodhom fil-maqjel. Il-Bibja semmihom in-naċ u ir-rajja, infatti semmihom xi 250 darba bejn wieħed u ieħor. L-aktar wieħed famuż li jiġini f'moħħi mill-ewwel huwa Salm 23 fejn David isejjaħ lil-mulej u r-raj tiegħi. U jagħmel elenku ta' grazzji ta' affarijiet li jagħmillu r-raj. Ir-raj jipprovdilu għal ħtiġijiet tiegħu u jmidni f'merati ħadru biex jiekol. Il-mulej ukoll bħala raj jagħtini sliem ħdejn ix-xijat ta' serħan imexxini. Ir-raj ukoll jigwidani fil-modijiet tas-sewwa imexxini minħabba ismu. U r-raj ukoll jipproteġini. U allura s-salmista jista' jgħid int miegħi ifarġuni il-ħatar u l-asluġ tiegħek anke meta għaddej minn wied ta' dan il-mewt. Hemm dak is-sens li hemm xi ħadd qed jipproteġih. Ir-raj mela jipprovdi għal ħtiġijiet tan-naġ, jagħtihom islim, jigwidahom u jipproteġihom. Imbagħad il-passaġġ fit-Testament il-ġdid famuż dwar ir-raj huwa Ġwanni kapitlu 10 meta Ġesu jgħid għal darba tnejn jien u r-raj it-tajjeb. Jien u r-raj it-tajjeb u wkoll Ġesu jsemmi il-barkiet li jagħtina bħala r-raj, ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Dak li qegħdin niċċelebraw fl-ikla tal-mulej. Jagħti ħajtu biex lilna jagħtina il-ħajja ta' dejjem. Jien u r-raj it-tajjeb jerġa' jgħid u naraf in-naċ tiegħi u ninaraf minn dawk li huma tiegħi. Hemm din il-komunjoni bejn in-naċ u r-raj. U jafhom u ma jafuh. Hemm din il-ħbiberija, hemm din il-komunjoni bejniethom. U nsaqsi in-naċ kif jarfuh lir-raj tagħhom. Għax hu stess jgħid in-naċ tiegħi jarawni jimxu warajja. In-naċ għandhom vista mal-anġi tajba. In-naċ jisemgħu leħni u jiġu warajja. U 3 darbiet f'kapitlu 10 ta' Ġwanni jgħid in-naċ tiegħi jisemgħu leħni. Kif tarafhom in-naċ? Huma dawk li semgħu il-kelma ta' Kristu u semgħuha mhux biss b'widnejhom imma b'qalbhom tant illi jimxu warajh. Palma jgħid x'imkien ieħor fl-Iskrittura li aħna ngħixu bil-fidi mhux bil-viżjoni. U minn fejn tiġi l-fidi? Il-fidi tiġi mis-smih. Aħna li ngħidu u hekku li aħna hemm naċ
Dixxibti ta' Ġesu Kristu aħna tassewek għax smajna l-kelma tiegħu u nimxu warajh. Dan huwa l-privileġġ kbir tagħna bħala raġ biex ikollna l-protezzjoni u l-imħabba tar-raj tajjeb.